Kont waħdi ngħix fil-ħolma li jaċċi darba ngħix, inħares lej is-sema fil-ħarsa ta' għajnejk. Kont int malli ftaħtli il-bib għal dal-ġejjin, tkunx int illi tiċħadli id-dritt li nkun li jien. Wellidni ma wellidni jihlej qed il-mulej, wellidni ma wellidni ħaddani ma ħaddej, għallimni ma għallimni l-imħabba ta' bejt tnejn. Wellidni ma wellidni toqtolni mnejn sa fejn. Jien nixtieq meta tgħaddi l-COVID-19 insema d-diska tiegħi oriġinali u nixtieq immur nkattaħħa wkoll fuq Puttino Kers meta jgħaddi kollox, u meta jgħaddi kollox immur nixtieq il-mur Londra u missi Snow, is-silġ, u s-sena tajba lil kulħadd, stay safe.